Fl-Lisbona l-Portugal il-Partit tas-Soċjalisti Ewropej beda jlaqqa kongress importanti. Dan fid-dawl tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej fejn l-Ewropa trid tiddeċiedi x'tip ta' direzzjoni se tieħu għal 5 snin li ġejjin. Delegazzjoni tal-Partit Laburista Malti qed tkun involuta f'numru ta' laqgħat importanti li jvarjaw minn dawk taż-żgħażagħ, nisa, LGBTIQ+ u anke komunikazzjoni. Is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista Mark Venla Bonnici spjega li laqgħat li bdew il-ħamis jissuktaw sas-sibt meta l-qofol jintlaħaq bid-diskorsi ta' numru ta' Prim Ministri fosthom dak Malti. L-importanza ta' dan il-Kungress din is-sena aktar minn snin ta' qabel huwa minħabba li diħlina l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u għandna ħafna issues u topics li nħossu li bħala Malta għandna niddiskutu flimkien mal-partiti soċjalisti l-oħrajn sħabna li jagħmlu parti minn dan il-partit biex aħna nkunu nistgħu naddu l-messaġġ tagħna. Fl-Lisbona l-Partit Soċjalist Ewropew se jkun qed jiddikjara lil Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans bħala l-kandidat ewlieni tiegħu għal President tal-Kummissjoni Ewropea. L-Olandiż Timmermans kien fdat bi kwistjonijiet importanti fil-Kummissjoni ta' Jean-Claude Juncker anke għaliex u kien il-Viċi President ewlieni. Għal-Kungress tal-Partit Soċjalist Ewropew inġabru wkoll mijiet ta' attivisti li huma wkoll qed jikkontribwixxu bl-idejat tagħhom dwar x'tip ta' Ewropa għandu jkollna fis-snin li ġejjin, kif spjegat is-Segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Bela. Il-temi li qegħdin jiġu diskussi huma free, fair and sustainable, din hija tema illi intażlet għal dan il-Kungress. Fost it-temi li qegħdin jiddiskutu ma' drittijiet tan-nisa, drittijiet ċivili illi aħna bħala pajjiż illum il-ġurnata qegħdin fuq net fost il-pajjiżi Ewropew. Bekk il-bażi tal-Manifest tas-Soċjalisti Ewropej se jkun immarkat ukoll fuq dak li jridu n-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.